Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Ara xaw daw! Tafu x'inhi din littra? Din jisimha F. Littra F. F bħal festa u bħal ferħ. Littra F hija ferriħija ħafna. Tafu kif nikbuha? Ejja nippruvaw flimkien. Mela, ara. Ħanibda minn hawn fuq u nagħmel nofs tont u tibqa' nieżel l-isfel, imma mhux wisq l-isfel saw nara. U mbagħad nagħmilha sinjal hawn. Emmi littra F kemm faqa. Jaqgħu qed tara familjari din littra F. Tafu xiex? Tridux naqbdu nilagħbu logħba. Ara, ħanurikom delta xi annimali u intom tridu tgħiduli x'jisimhom. Ara l-ewwel wieħed. Kemm ħelu dan? Qed tarfuh jew? Dan l-annimal ismu fih 5 ittri. Jidonna qed narfu, imma minix ċert. Tix nikxfu l-istampa. Wow, dan kien fenek! Fenek kos! Fenek jibda blittra F ta' fenek. Għalli jmiss. Dan naf x'inhu jien ħanara kien fih ittri ismu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ismu fih 7 ittri. Araftuh intom tfal? Dan huwa farfett. Farfett. Farfett ukoll tibda blittra F. Kemm sabiq mal-farfett. Kemm inħobbhom jien il-frifett. Wow, kemm tfaċċaw frifett hawn. Littra F. Fenek. Farfett. Zizi u Meme għaddejjin b'mixja sabiħa fil-kampanja. Kemm hawn fjuri sbieħ. Zizi qed tara fjura ħamra. Meme qed tinnota li hawn fjuri sofor ukoll. Hawn anke xi wħud vjola. Kemm hawn fjuri sbieħ fil-kampanja. Zizi qed tgħid lil Meme li kollha għandhom riħa tfuħ, riħa ta' fujħa. Ħara min ġie jżurhom. Farfett. Farfett. Kemm hu ħelu dal-farfett? Il-farfett niżel fuq fjura safra biex jistrieħ. Ejja ħanarawh mill-qrib. Dan il-farfett għandu l-ġwiena oranġjo, imnaqxin b'daqsxejn abjad u ftit iswed. Kemm hu sabiħ dan il-farfett. Kemm hu ferriħi dan il-farfett x'jaqbeż minn fuq fjura l-oħra, 1, 2, 3 u 4. F'daqqa waħda jitfaċċaw ħafna frifett sbieħ, żgħar u kbar,jduru fuq il-fjuri. Hawn frifett kull kulur, frifett oranġjo, frifett blu, frifett roża. Kemm huma sbieħ. Zizi u Meme jisibu ruħhom imdawrin b'ħafna frifett ferriħin. Kemm qed jieħdu pjaċir Zizi u Meme jisfnu qalb il-frifett. San Martin. Xem fil-borza ta' San Martin. Xem fil-borza ta' San Martin.
Xem fil-borza ta' San Martin, xem fil-borza ta' San Martin, xem fil-borza ta' San Martin. Ux ġab iżjed dan San Martin, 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 ux ġab iżjed dan San Martin. Għajdli ftit, għajdli xem ġdid, għajdli ftit, għajdli xem ġdid. Astan, astan, tajt ġab frott dan San Martin, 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 tajt ġab frott dan San Martin. Ġews, lews, astan u tin, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u tin, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u tin, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan, tin, kemm inħobb lil San Martin. ħafna frifet. Fjura ħamra. Fjura safra. Fjura oranġo. ħafna fjuri. Il-laħwa, kem jien kontent, kem qed niskopru kliem li jibda bil-f. Għaw xej, di xini, għandha l-petalli koloriti. U tfuq, din fjura, u għara, qed tibda fjura oħra. Għaw nara, għaw l-oħra, il-laħwa kem se jkunna fjuri għal-festin ta' Zizi, għandna waħda, 2, 3, 4, 5, 6, 6 fjuriet. Waħda ħamra, waħda oranġo, oħra ċelesti, oħra vjol, oħra blu, oħra oranġo. Naqra mhux il-kuluri kollha tal-qawsalla. Xifu wkoll. Ħanħallikom fannawguralkom il-bqija tal-ġurnata fantastika. Narakom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.